Inti għażiltni mulej, ridni nkun tiegħek, qatt ma ninsa dik li kienet l-ewwel imħabba tiegħi, u bl-għajnuna tiegħek dejjem ridni nkun miegħek. Orbotni sewwa marbut madrijek, inti għażiltni mulej minn fost il-ġeman, kemm bżajt meta ġejt biex nagħti l-ewwel iva tiegħi, imma l-weda li nsejjer tibqa' dejjem miegħi. Qawwit li qalbi u rrida tiegħi, ejni ngħid iva kuljum, fejn ser toħodni jiena immut, qalbi tkun tiegħek biex qatt ma nħalli postok għal ħadd. Inti għażiltni mulej, tfajt ħarstek fuqi, u minn dak il-waqt intajtni l-isbaħ u l-aħjar għalija, għalkemm jien mhux dejjem fim dak kollu li tatini. Bqajt tindukrani, komplejt mexxini, inti għażiltni mulej, bqajt taħseb fija, nara is-sinjali tiegħek x'ħin niftaħ għajnejja, meta nħossni waħdi jiena nibżantik idejja, titbieċ minni ibqa' waħdek.